4 persuni din jiġu investigati brabta mal-wasla ta' 9 migranti li waslu f'Malta b'mod illegali l-ħadd filgħaxija. Kien għal-ħabta ta' 6:30 tal-ħadd filgħaxija fejn persuni li kienu biswit il-pitch tal-water polo ta' Witilajn raw speedboats dieħla lejn ix-xatt. Abort l-speedboat kien hemm 9 persuni, fosthom mara, tifel u raġel anzjan li qegħdin jinżammu fiċ-ċentru ta' detenzjoni fil-Marsa. Il-persuni huma ta' nazzjonalità Libjana u Sirjana. Mal-wasla tagħhom f'Malta l-Pulizija bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha. B'sorsi jgħidu li matul il-jum ta' Tnejn, il-Pulizija bdiet titkellem ma' żewġ Sirjani u żewġ Libjani li kienu fuq l-speedboat. L-istess sorsi konfermaw li l-Pulizija mhix temmen li l-immigranti waslu f'Malta bi vjaġġ li telaq direttament mill-Libja hekk kif iddikjarat mill-4 irġiel. Is-sorsi spjegaw li l-Pulizija elevat id-dgħajsa bilan li tistabbilixxi l-fatti marbuta mal-każ fosthom ir-reġistrazzjoni tagħha. Il-Pulizija mhix teskludi li wara dan il-vjaġġ hemm persuni oħra involuti u mhix teskludi lanqas li dan il-każ mhux xi fula f'qara, kif stqarra anke l-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia.